Il-Partit Nazzjonalista nnieda Fondazzjoni PN, fondazzjoni li se tkun qed tħares lin-nies fil-bżonn dawk li għaddejjin minn xi forma ta' tbatija u li qed jesperjenzaw in-nuqqas. Din il-fondazzjoni se tkun ippreseduta minn Mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista Nikivella De Fremo. Il-fondazzjoni se tkun qed tirsisti bil-ħidma diretta lejn il-familji li qed jaffrontaw bosta problemi soċjali li qegħdin fil-bżonn. Dan ġie spjegat tajjeb minn Ivan Bartolo fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista mhux biss qed jagħżel li jgħin permezz ta' smigħ u l-azzjoni fil-politika iżda qed ifittex li jgħin anke b'mezzi oħra. Minnaħa tagħha Doris Borg qalet li wieħed mill-prinċipji bażiċi tal-Partit Nazzjonalista huwa li jħaddan il-ħsieb f'ħaddieħor. Din l-idea se tkun qed tagħti aktar kontribut fih dan is-soċjetà Maltija. Il-fondazzjoni se tkun magħmula minn Nikivella De Fremo, Ivan Bartolo, Antoine Borg, Doris Borg, Mark De Bono, Claudio Xerri u Stanley Zammit.